ċilma ma sibniex u wiċċna ma ħsilniex. Ħalluna twaqfunix għax għadna ma qomniex, tal-linja t-telfunix għal taksi flus m'għandniex. Issib xufier maħniex, il-ħin ma jwassalniex, tax-xogħol ma jemnunix, skuża oħra żgur m'għandniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. Ħalluna twaqfunix, b'xi-bonġu tħawdunix, għax-ċilma ma sibniex u wiċċna ma ħsilniex. ħalluna twaqfunix għax għadna ma qomniex, tal-linja t-telfunix għal taksi flus m'għandniex. Issib xufier maħniex, il-ħin ma jwassalniex, tax-xogħol ma jemnunix, skuża oħra żgur m'għandniex. Għalhekk la tħawdunix, tistaqsunix, aħna jew m'aħniex. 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 Dalgħodu ġie rrappurtat ħruq f'ħanut tal-ħwejjeġ tal-irġiel. Il-ħruq kien tant kbir li qeret il-parti l-kbira tal-ħwejjeġ. Mitlub jikkummenta l-proprjetarju ta' dan il-ħanut għalilna li waqt li jiddispjaċih li nħarqulu dawn il-ħwejjeġ kollha, ħagost li almenu il-ħruq ma seħħx il-ġimgħa li għaddiet. Dan minħabba l-fatt li sal-ġimgħa l-oħra is-sejl kien għadu ma bedix u dawn l-istess ħwejjeġ kienu jiswew 3 darbiet aktar. Sakemm morna għall-istampa, il-membri tat-tifi tan-nar kienu għadhom ma waslux fuq il-post. Il-Kunsill tal-Istudenti Universitarji ħabbru llum li se organizzaw protesta kontra l-apatija, kontra l-apartheid fl-Afrika t'isfel. Il-protesta se ssir fil-11 ta' filgħodu biex l-istudenti ma jkollhomx iqumu kmieni. U se titlaq minn ħdejn l-Student House u tieqaf fejn il-librerija. Tul il-mixja, l-istudenti se jifqu fuq it-taraġġ biex jistrieħu. Hemmhekk se jitqasmu sandwiches u kafe b'xejn. Il-Kunsill ipprepara banner żgħir biex jinġar mill-istudenti kollha li mistennija jattendu il-protesta. Id-Dipartiment tas-Saħħa ser joħroġ formuli ġodda għal pregnancy tests. Dawn il-formuli se jinkludu applikazzjoni biex it-tarbija tinkiteb fi skola li tintgħażel minn qabel mill-koppja. Jekk ir-riżultat ikun pożittiv, din l-applikazzjoni tintefa' dakinhar stess fl-iskola magħżula. B'din is-sistema il-koppji ser jiġu aċċertati li mhux se jintilef ebda ħin biex l-ulied minn qabel ma jitwildu jiġu reġistrati għall-iskola. Fl-applikazzjoni jista' jintgħażel l-isem ta' skola waħda biss. U b'din l-aħbar ġejna fit-tmiem dawn l-aħbarijiet fil-qosor. Insellmilkomu il-lejl it-tajjeb. Iva, nibdew! Dejjem xtaqt li jasal dal-moment li nħaq kap ta' skola. Ara!
L-ewwel qampina biex ninġabru u t-tieni qampina biex nibdew, alright? Għaxat laqbadna ġod il-kamra, xira illi nitalmu xi ħaġa le? Diki? Good morning, children. Good morning, sir. Sit down, boys. And girls. Mela, għanibdew bil-rassenja. Paolo? Present, sir. George? Taw jien. Lino? Present, sir. Inti mux diġa kellimt? Għax lina ġej tard, għalli biex nipanċjali. Għada xej bis-serjetà! Bertu! Absent, sir. Iċċukaj. Mela, illum ser nitkellmu fuq l-ippopotamu. L-ippopotamu? Vajna t-provana l-kota sta t-bisni. Ara, ħalallibkom jien. Miss, Għajd li Bobby. miss, l-lur tal-linja tant kienet mimlija li anki x-xufir kellu joqgħod bil-wief. Boys and girls, we will now start our Maltese lesson. Please find page 33 on your book. Listen, easy. Rumbo, read. Waqt li Tonino kien qiegħed jaqra, karus ma ġembu bil-flus li jaqla, daħlet in-nanna inkis, faqqatlu lira għalla dimbis. Għax miss, beda jġri warajja wieħed ġuvni. Allura tum daqsar? Das kien beda jimxi bil-mod. Għadu mut itmelħu, jaraw din edukazzjoni. Insomma tfalu mambat. Ma b'xi mod trid iddarrihom. Jien il-kbira tinkwetani wis. Jekk ma poġġiex bil-qeda u niftħilha l-ktieb, ma tridx taf. Nara jien bil-kbir m'għandix problemi, minn xejn jidħol mill-iskola ma jaqafx minuta. Nikgustaħ. Taf li jitlobni biex noħodlu l-ikel fuq l-iskrivanija. Temnuni jekk ngħidilkom laqqas kartun fuq it-television ma jkun irid jara. U li laqqas tridu jmur fl-estrem. Żejt hu nies kif jgħidu. Ara żgħar mhux bħalu m'għandu x'jaqsam xejn miegħu. Dak moħħu fil-mekkano, fl-soldati inkwetana daqsxejn. Jistudjalek dak is-satej, mbagħad ma jkunx irid jaf iżjed. U issa wasallu l-eżami. Iva, Mela. kiber għandek tajt kemm jgħaddi żmien. Għadni niftakru tarbija. Ta' żgur dak jalaq 5 ta' xahar iddieħel. Mela x'eżami se jagħmel? Biex jidħol fl-iskola ta' ħdejna. Ġew ċevejna n-notes u xiridu jistudjaw. Isma' għandhom eżami ta' sigħata. Tiskanta serjetà. Ta' dik l-età. Qasim isom jagħmlu l-hom eżamijiet. 5 snin, tuma. ċeli li toġobni ta' aħjar jidraw minn mindu jkunu żgħar. Soltu d-dewwimhom daqshekk. Soltu tibathom qabel. Isma' jinkellim ta' toqgħod tibathom qabel, ma naħna mhux ta' satej inħallsu. Mhux biżejjed titoqgħod b'sebgħinej fuq it-tfal. Fiona! Fiona! Baqa' sejjer. X'jinfurtom? Min għalek taqsam? Ħalla naqra xordaw fil-kodi. Għal intu Attenti, għodim! Għodu hemm. Issa kollhom daċċi. Għax dawn iskim mill-iskola jgħidu dritt il-privat. Għada laqas li bagħtek skola ta' xieħdu għom ħaġar ejn. U leqgħu tiddara mill-ħawwet tal-privat. Jien ma nafx kultant narhom itelfuhom wis żmien. Le, ta' jien hu pjaċir meta jaħduhom x'imkienek. Isma' anta kemm jitalmu. Jew żidulhom żewġ lezzjonijiet tal-PE. Għaj, ma żejdu. Inti kemm ġibt fl-eżami? 90. 90 fiex. 40 fil-maths u 50 fl-Ingliż.
Fjona, umu minn hemm għax se titħamġu. Il-kbira saret għandha nervi. Int kemm għandek żmien? 10, imma fuq tal-linja l-mama tajt li għandi 8. Le, kieku jien ma nibatix, kultant ikollok tagħmel li ma tridx. Imma allura tibata il-privat għand it-teacher li tallima fil-klassi. Kważi il-klassi kollha tmur għandha kieku ma nibatix ta' tmur li lura. Allura tmur il-klassi kollha fil-privat, da seħlu privat. Privat jinnafu attenzjoni individwali. Ma nafx għalfejn oħti tibatu hawn fuq kollox. Tonja jilab magħna. Udu eżempju minnu l-Toni għaraw kemmu kwiet. Issa qed tkellem lil ħajt. Ma hemmxi. Sejrin ħi. Għax kważi sallu l-ħin għal-pjanu. M'għandu ċans ta' xejn miskin. Kellu sibt fil-ħodu free u missa qed imur il-privat tal-computer. Mbagħad għandu l-homework tal-iskola. Il-homework tal-privat. Mbagħad irid jipprova naqra pjanu. Jien ukoll imorru l-ballet, qed imorru lil-modeling school, ma tantx ikollhom ħin. Jien ma nafx da tfal. Maħniex intuhom nifs mhux igawdu għat-tfulija. Ejja Vince, morru. Għallejtkom, saħħa. Saħħa. Jien anki t-toys bejtilhom. U Bella, mhux imbilli tiġi tajti. Mhux tab xejn it-tifel tagħha qatt ma jiġi minn tal-ewwel. Isma' jien ma ħadx pjaċir ta' meta Tonju ġie jgħidli li qiegħed ħadeħ fil-klassi. Anke s-sur Massimo ngħidu biex ineħħeħ minn ħdejh. U għax kollu ċaj, dak ma jifhimx mill-ewwel, joqgħod isaqsi lil tiegħi. U trid jew ma tridx ifixklu. U għax mhux biex niftaħar. Imma tifel tiegħi tispjegalu darba u jixroba l-lezzjoni. Alla jbierek, bravu. Ħanara, x'forma għandha d-dinja? Isa, x'forma għandhom l-imsielet tal-mama? Kwadri. U li dawk li nilbes nar taħat? Tonni. Issa ma għajdli, x'forma għandha d-dinja? Kwadra matul il-ġimgħa u għandha sibtu l-ħadd. Il-lezzjoni tal-geography. Take out your atlas. Miss, Għajd li Bobby. jien m'għandix atlas għax missieri qalli ħalli għati s-settil jaftit id-dinja x'laqqas ħanqodu nixtru ieħor ġdid. Silly. Għajdu li id-differenza bejn il-baħar blu u l-baħar l-aħmar. Le, miss, le. Qed iddaħħal il-polis. Okay. Ma taqlax xi transfer. Mela. Għaliex hemm baħar li jgħidulu il-baħar il-mejjet id-Dead Mejje. Irqas biskont naf li kien mari. Sibta ċokolja! ċokolja! Kombinazzjoni! Għala fejnu! Senna ftit! Qabel għadu mux les! Kont qed nistennikom daqshekk malajr illum. Isma' bilħaq, intkom il-mata qed taqbduni u mela aħjar hekk ara, ma noffendu l-ħadd. Aħjar hekk ħabba tad-diċenza. Il-bieraħ ġitni l-muża. Kibt poezija lil dar twelidi. Poġġejta bħalissa. Fil-punt diki, imma kif ninsawx. Ma dak siltu, ġaf kif ġibtu wasra. Oh, Bert. Għasil ħwejja. Bissu kellu xi matliri. Għana rafilkom ta' O Malta, Aziza tijaj. Inti s-siġra u jien il-frijaj. Eħlisni minn dan il-wiet ta' dmuħ. Kun tijaj, ix-xini, il-pruħ, il-qluħ. Malta, Malta, wirden ta' ismek. Il-ġnus kolla ifaħrulek ismek. Ken joħroġ ħlejju meta nisnissen ismek. Ġo qalbi emminqux dak ismek. Ken taqbelux. Toġobkom lilkom. Bikkejtna, bikkejtna. Għazbis fija rima. Tajdu xekkax juhu għali. U le, tajba ħafna Bert! Grazzi. Jiena di l-poezija tfakkarni f'dawk il-poeziji ta' protesta ta' sebajnijiet u tmeninijiet. Il-poeziji li aħna l-Maltin tant aħna marufina li jom.
Għax il-poeti Maltin iħossu l-pols tal-poplu u xantruħ. Poeziji ta' sinsla ngħidilhom jien. Għax jgħidu li għandhom jgħidu bla tlaqliq. Poeziji bħal ma tistax tiġini waħda f'moħħi bħalissa. Mela hawnhekk fiċ-ċukaj. Fiċ-ċukaj kulħadd jibża jikteb. Jiktblu fl-assurd. Ħalli ħadd ma jifhimhom. Għax għandi familja jgħidulek. Bħal dak li qalhom fin-Nikaragwa, fiċ-Ċili, fil-Polonja, fl-Afganistan m'għandhomx familja. Imma le, fiċ-ċukaj għandhom familja. Beżżija, skoż beżżija il-poeti taċ-ċukaj. Mela Malta għandna poeti. Kif ma nistax niftakar poezija waħda li waħda bħalissa tagħhom. Tax poezija diżemmi, m'għandix minnhom daw. Aranna xi poezija ta' ċukaj, xi waħda ta' xi żagħżugħ, dawk żgur ikunu rubellużi le? X'aħseb? Mela ħsibtu li qegħdin Malta hawnhekk jew. Fiċ-ċukaj liż-żgħażagħ jaħħewlhom il-poeżija minn ħajjithom. Flokhom tawhom tiġrija. Telliqa ta' ċertifikati ngħidilha jien. It-tfal mill-età ta' 5 snin jibdew itelquhom. Eżamijiet kontra eżamijiet, privatijiet kontra privatijiet. Jien ma nafx kif il-effa jaħasra dawn it-tfal. Għax veri lew il-kompetizzjoni, imma bżonn it-tfal sa' 13 sena tallimhom 5 lingwi f'daqqa. Iva, ma għalli Roberta u tfal m'għandhomx ftit tal-ħin għall-mistrieħ. Ilkom qegħdin hawn, jintabi taraw għajnejkom. Kontu tafu li fiċ-ċukaj. Tifla mill-kull tnejn hija ballerina, u l-oħrajn huma pjanisti. Mela, bit-talenti ħoltu minn ġubhom fiċ-ċukaj. Imma jien Berto qatt ma bagħtitni privat u xorta għaddejt mis-senior Berti. Mela l-fej kont mol l-iskola jien. Imma hawnhekk fiċ-ċukaj ma jridu jitalmu b'xejn. Għal kull eżami jagħtu 2. Ħalli-tfal tagħhom forsi ikollhom aktar ċertifikati minn ħadd ieħor. Tiftakar Pawl meta konna l-iskola, kemm konna npartu stampi. L-iskola hux u l-laboratorju ġejjen. Bert, ipartu xejn stampi tfal fiċ-ċukaj, Jpartu kieku. Imma hawnhekk hija ħasra mhux stampi tal-futbol, għax kulħadd wiċċ wieħed. Ipartu ċertifikati. Għax smajt li anke jagħmlu l-eżamijiet tal-xulxin ta' biex jibrankaw ix-xogħol. Kif ma nara jħassru dawn tfal? Qatt ma jistgħu jistrieħu. Tibżax, għal dak ħasbu wkoll fiċ-ċukaj. Kif fit ta' tfal? Privat ieħor. Qatt ma jnija din tibgħat it-tfal għal kif fit. It-tfal ħallihom jiġru fil-ġnien u wieħedhom jagħmlu kif fit. Imma hawnhekk kif fiċ-ċukaj ma jridu jitalmu b'xejn. Liż-żgħażagħ xorbulhom moħħhom. Ma baqalhom xejn fil-ħajja li ftik l-imġenna telliqa li wikkewhom biha. Issa jdu li kif iż-żgħażagħ iġibhom magni, kif qatt jistgħu jituna dak il-ħeġġa sħiħa li jagħtu żgħażagħ b'idejat ġodda tagħhom fis-soċjetà. Kif qatt jistgħu jbidlu għas-soċjetà? Ħajdu li intom. Hawnhekk fiċ-ċukaj ma ssib żgħażagħ. Issib biss xjuħ. Xjuħ, xejn jaħtuh iċ-ċukaj, xejn jaħtuh. Ara minn hawn, kif intajjeb? Ara dan kien iġi għal-privat miegħi fil-lingwa ċukajja. Għaxek bistajt nitallem għajin ta' skemm istramba dil-lingwa. Għal-kem ħajdilkom, jien bħala prinċipju jien kont tal-privatijiet ta'. Allura, għadek tmur għal-privat immek? Tajjeb. Tant aħjar. Rajtu għom? U fis-somma għadek batut. Tajjeb, u għadek fil-kwinta, intu xek. Ija, fil-lingwi. Interessanti fil-lingwi, tajjeb, interessanti. Ejja ftitlaw. Inti l-Malti għadħajjar t-studja? Li għedtajt, jena l-Malti nafu ponot subajja. Kix titħajjar tiġi għal-privatalli? Tal-waqt ma'kom tafux. Mela, nibdow minn għada. Min? Għada! Tara kemm inti bravu, diġà bdejt titgħallmu l-Malti. Għaxi għafek diġà tgħallima din. Le, dik tajdi. Dik issa titgħallima meta tiġi Malta.
Id-ditta Solo Tours li tispeċjalizza f'titjiriet għal dawk li ma jħobbux jiltaqgħu man-nies tafża li mhix taċċetta aktar bookings minħabba li hija fully booked sal-1990. Però tafża li sta tkompli bis-servizz tagħha għal filfla. Solo Tours, waħdek għalik. Inti stess tkun sorpriż bis-suċċess li jkollok meta tagħmel l'eau de cologne senseless. Senseless għar-raġel li m'għandu jistaqsi qatt. Is-soċjetà Klib Maqudin tafża li sejra tieħu sehem fil-kampanja Innatfu Malta u għalhekk tħeġġeġ lill-membri tagħha biex jagħmlu użu mill-kontenituri li tqasmu apposta fuq il-frant ta' sliema u f'postijiet prominenti oħra u tieħdu l-opportunità biex tixtieq lill-pubbliku Malti passiġġjati ħelwin. Itlift il-kontroll! Issa se nagħmlu prepirji. Min irid jieħu lezzjoni jiġi l-privatant il-lejla. Timna? Xtrajt nofs dizzjonarju bil-Malti. Oli ta' xiswa 15 lira, imma wertit, għax ankija tal-alphabetical order. Parlez-vous français? X'inhu? Għatlek parlez-vous français? Ja x'inti tajt? Għatlek inti tifhem bil-Franċiż? Ta' żgur li nifhem. Għax ma tlix bil-Malti mill-ewwel. X'differenza tardi bejn il-graw tal-futbol, il-bini tax-xandi, l-Università, it-Teatru Manuel u ħaġar X'għandhom x'jaqsmu? Xejn, kollha joqgħu taħt l-istess ministeru. Dak kien żmien. Meta konna mmorru l-iskola. Ara, tista' terġa' tmur jekk trid. Wara nerġa' l-iskola jiena. Ara li oħrek joħodni biċ-ċajt. Aħna dak xi ġranna Pawl. Telliqa biex infittxu nġibu ċertifikati ħalli nakkustaw ġob. Imbagħad ninsew kollox u għaddiju tali. Ja tgħidlix li tittaġġat mal l-iskola entu. Immara li. Għaliex għandu jkun hemm etata meta għandek tieqaf titgħallem. Mura rana f'università tal-pensjonanti lilna. Biex qed titħaq. Taf li barra minn Malta jeżistu universitajiet tal-pensjonanti wkoll. Veru? Mela. U nistidnukom tkomplu tisimgħu ir-romanz ta' Esther Sanderson, Connie. U inkomplu fejn spiċċajna il-ġimgħa li għaddiet. F'dak il-ħin ix-xebba Connie resqet aktar lejn xifer l-irdum bil-ħsieb li taqbes għal-isfel u bekk it-tem ħajjita hekk ħesrem. Iżda f'daqqa waħda bħal leqa ta' berqa wasal il-maħbub tagħha Edmund li b'vuċi ta' mħabba iżda soda għalila. Isma' minni Connie, ersaq minn hemm qabel il-mowt xi kaxkrek għall-isfel. Tkun ġbela! Kellna tant waqtiet ta' għena fl-imkien. Iżda kien kollu għal xejn. Għax Connie għamlet passi oħra qudiema
ħarset lejn Edmond u qaltlu. Le, ma jistax ikun. Inti mhux veru tħobbni. Ma fadalli l-ebda skol f'ħajti. Għalhekk se naqbes. Martes, il-qaddejja tal-familja Blackley li tant kienet tħobb lil Connie, ippruvat hi wkoll twaqqaf lil din ix-xebba xbija tal-isbuħija u tal-innoċenza milli twettaq dal-att tal-ġenn u bidmuh f'għajnejha qaltilha. Connie! Isma' minn Edmond, Connie! Ma tafx inti tajt jew tagħmel. Ersaq minn hemm. Hemmhekk biss id-dwejja u tmiem. Hawnhekk it-tama, Connie. Iżda dawn il-kliem ma kellhomx effett fuq Connie. Għaliex f'daqqa waħda ix-xebba instema' twerżaq u qabżet għal isfel. U nkomplu bir-romanz ta' Esta Sanderson, Connie, il-ġimgħa d-dieħla. Min-naħa tiegħi ma fadalli xejn li nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nsellmilkom. Jakkaj! Wait, dit ġiġar konġil da. X'ti pretendi? Inġib dak ir-rix ukoll? Ninaqdu issa ma' xatt tal-gżira għal kollegament dirett. Dak saru żbiba, Nselmilkom hawnhekk għat minn ġimgħa minn xatt il-baħar fejn qed nassistu għal din l-isfida kolossali. Hawnhekk in-nies dejjem qed tiġi ħġara, kollox jidher li mixi sejjer sewwa. Ħafna nies issa però qegħdin jiġu hawnhekk aktar biex jiġu fuq it-television u biex ikunu jistgħu jxajru tal-familja fuq it-television. Qed nisma' xija, qed jgħidu li hawn xar kun nitlob il-kamera minn biex jersa' daqsxejn biex naraw x'inhu jiġri. Ekku, illi naraw tassew hawnhekk qed xark ekku naraw sinjuri, moment drammatiku ħafna u ekku naraw illi qed jagħmlu sinjal biex jitilgħu l-awwiema ma jidhru li ma jridux jafu l-awwiema u ekku f'mument ta' kuraġġ is-supporters iddeċidew li jaqbżu l-baħar huma sabiex jiġġieldu dan ix-xark u ekku naraw qed jgħum lejn ix-xark, sinjuri dan ġen traċedja din sa tispiċċa fi traċedja u nitlob li l-itfal ma jħalluhomx jaraw it-television bħalissa u ekku naraw sinjuri din attività sportiva li żgur sa tispiċċa fi traċedja. Jiena ngħid għalejja ma rridx inħares imma qed jgħiduli li ġara xi ħaġa, hekk jogħġobkom xi ħadd jgħid li daqsxejn x'inhu jiġri. Ole sinjuri, qed jgħiduli li kienet ċajta, qed jgħiduli li dan kien xark ta' biċ-ċajt u dan mhux ċajt sinjuri ngħidilkom illi jiena hawnhekk ta' qata tal-ġennu kien hawn anke minħassu ħażin u nitlobhom daqsxejn jagħtuni aktar informazzjoni biex jgħiduli eżattament x'inhu jiġri. Nerġa' ngħidilkom sinjuri li dan mhuwiex ċajt, dan mhux ċajt li jsir f'attività sportiva ta' din l-importanza, ngħidilkom illi għandi roda f'saqajja u ma nafx ngħid, jiġifieri skużawni jekk forsi qed illaqlaq daqsxejn u jekk forsi qiegħed ma nafx naqbad u hekk sinjuri din tassew qed jaraw qed taraw li l-fin kienet ta' ċajt. Jien qed nissuspetta illi din ma kienet ċajta xejn, imma din għamilha xi ħadd illi għandu l-interess illi din l-awma tieqa fil-lowm fit-8 ġimgħa. Nisperaw illi mhux kif qed naħseb jien u bix-xark f'idejja u b'din iċ-ċajta daqsxejn goffa inċedi lura l-linja fl-istudios tat-television. U issa, sinjuri, nippreżentawkom il-grupp Brown Rice! u ibda studja dwar ix-xjenza u l-ħolqien tiqax tikteb u ibqa' aqra u tkomplix taħlil iż-żmien. ħallik mill-lafhom il-ħrejjef mitbinċija u teatrin kompli studja x'dalwaqt tikber ftakar li jaħrab il-ħin. Tibni studja binti studja għax dalwaqt l-eżamiet naqru kemm flus infaqnilkom fil-privatiet. Tibni studja binti studja għax dalwaqt l-eżamiet
bint istudja għax tal-waqt l-eżamiet Nafru kemm flus infaqnilkom fil-privatiet Kif nistudja bint istudja għax tal-waqt l-eżamiet Nafru kemm flus infaqnilkom fil-privatiet Donnu l-ħolm u l-fantaziji saru kollha ħmelijiet Skopa l-ħajti semmew wieħed il-jum ta' l-eżamijiet Ibn istudja bint istudja għax tal-waqt l-eżamiet Nafru kemm flus infaqnilkom fil-privatiet Ibn istudja bint